Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Jien Sister Teresa insellimlek u nilqek għal programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tallimna il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ninġabru eżis semmija ħanajdu fl-imkien din it-talba. Alla ta' mħabba bla qies, inti wieħed tis-saltna tiegħek li ċkejknin u lumli enna nimxu fi triq tal-fiduċja, tal-imħabba li qed tallimna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu sabiex bit-talb tagħha aħna naslu biex narfu l-glorja tiegħek għal dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Qed naraw din il-qaddisa ekku fl-aħħar snin kważi hekk ta' ħajjitha. L-aħħar darba kienet qed tkellimna ju tikteb lill-madre tagħha fuq il-manuskripti li tikteb dwar l-andament tagħha man-novizzi. Kienu għamluha maestra tan-novizzi u tajjeb u tajt naf tajjeb ħafna li l-ħrif tiegħek qed tajt tan-novizzi jisibuni ħarxa żejjed magħhom kultant. Però tkompli tajt li fil-qiegħ ta' qalbhom żgur li jħossu li jiena nħobbhom bimħabba vera li qatt ma jiena sejra nagħmel bħal mikri li meta jara l-lupu ġej iħalli n-naġ u jaħrab. Jillesta li nagħti ħajti għalihom iżda mħabtija hekk safja li ma għandi ebda xewqa li jarfuha. Tal-grazza ta' Ġesu ma fittix li niġbidilhom qalbhom lejja. Fimt li l-missjoni tiegħi kienet li mmexxihom lejn Alla u li nagħmel li huma jifhmu li hawn fuq l-art int madre tiegħi. Inti dak Ġesu li jidher li għadhom iħobbu u jqimu. Diġà għedlek madri Aziza li għallimt ħafna waqt li kont nagħllem lill-oħrajn qabel xejn rajt li l-rwieħ kollha għandhom bejn wieħed u ieħor l-istess taqbidiet xissiltu. Imma min-naħa l-oħra hekk mhumiex xorta meta tqabbilhom flimkien illi ma nbatix biex nifhem dak li jgħid li kien il-patri li kien direttur tiegħi. Hemm aktar differenzi fl-erwieħ milli hemm fl-uċuħ. Għalhekk ma jistax ikun li timxi ma' kulħadd bl-istess mod, ma xi wħud inħoss li għandi niċċekken bla ma nibża li numilja ruħi billi nisqar it-taqbidiet u n-nuqqasijiet tiegħi meta jaraw li jien għandi l-istess ġufija tagħhom. Ħuti iċkejknin huma wkoll jistqarru n-nuqqasijiet li jċanfru lilhom infushom għalihom u jħossuhom ħinja li jiena nifhimhom mill-esperjenza tiegħi. Ma' oħrajn sabiex nagħmlilhom xi ġid rajt li bil-maqlub jeħtieġ li nżommilhom qiebes ħafna u li qatt ma nerġa' lura minn kelmti la darba inkunetta. Li titbaxxa f'dawn il-każi ma tkunx ubiltà iżda djufija, il-mulejta nirgrazzja li qatt ma nibża mill-gwerra għax jeħtieġ li nagħmel dmiri jiswieli x'jiswieli aktar minn
darba qaluli jekk trid tieħu xi ħaġa minn għandna għandek toħodna bil-ħlewwa bil-ħruxija ma taqla xejn. Jien naf li ħadd ma huwa imħallef tajjeb fil-kawża tiegħu innifsu. Naf ukoll li tifel żgħir li t-tabib ikun irid iġalu joqgħod għall-operazzjoni ta' wġieħ ma jonqos li jibda jgħajjad kemm jiflaħ u jgħid li r-rimedju huwa qar mill-marda li kellu b'dana kollu, meta jsib ruħu mfejja, xi żmien wara ikun kollu ferħan li jista' jilgħab u jiġri. Hekk ukoll jiġri fl-erwieħ, malajr jarfu li ftit tal-imrar huwa xi drabi aħjar bit-sokkor u ma jibżawx li dan jistqarruh. Xi drabi ma nistax noqgħod bla ma nitbissem minn ġewwa meta nara l-bidla li tkun inħadmet mill-lum għal-għada. Hija xi ħaġa maġika. Jiġu jgħiduli kellek raġun il-bieraħ li tkun ħarxa, għall-ewwel ħatta kontrik imma mbagħad ftakart f'kollox u ntbagħat li jien tkun ġusta ħafna. Isma' meta tlaqt minn ħdejk, bdejt naħseb li kollox kien intemm u għedt li l-nifsi ħammur infittex lis-superjura u ngħidilha li mhux se noqgħod iżjed ma' Sor Teresa tal-Bambin Ġesu. Iżda ħassejt li kien id-demonju li kien ġib li dan il-ħsieb u mbaddel li jien kont qiegħda titlob għalija. Bis-saħħa ta' dan bqajt kalma u d-dawl beda jiddi. Iżda issa jeħtieġ li inti ddawwalni għal kollox u għalhekk li jerġa' ġejt u malajr tħallna f'taħdita ta' ġid. Jien ninsab ħinja ħafna li nimxi skont il-ġibdiet ta' qalbi u ma nagħtix kelmor wisq. Iva, iżda malajr nintebaħ li jeħtieġli ma niġrix wisq għax kelma waħda tista' tġarra fil-bini kollu li jkun ġimtella bidmuh. Jekk b'xorta ħażina toħroġ li xi kelma li qisha tnaqqas dak li qed il-bieraħ, nara li oħti ċkejkna terġa' tfittex taqbad mal-friħaj. Imbagħad ngħid talba fil-qiegħ ta' qalbi u l-verità toħroġ rebbieħa dejjem. Huwa talb, huwa sagrifiċċju u ma dawn il-għajn tal-qawwa tiegħi u ma dawn l-armi qatt mirbuħa li tani Ġesu. Dawn jolqtu l-erwieħ wis aktar mill-kliem sabiħ. Sikwit kelli l-esperjenzi u propju waħda minn dawn l-esperjenzi baqgħet minquxa fija b'mod ħelu u profond. Kien matul ir-Randan u kont f'dak iż-żmien qiegħda nieħu ħsieb ta' novizza waħdanija li kien hemm u li kont ukoll l-anġlu tagħha. Darba filgħodu ġiet issibni settir bil-ferħ u qalt li għali kuku taf xi ħlom dal-lejl kont qiegħda ma' uħti u ridta titċaħħad mill-fruat kollha li hekk tħobb. Għalhekk fissirtilha l-kliem tal-istrofa li ngħix bl-imħabba din xi parti mill-poeżija li inħobbok Ġesu xtelfa mmiela il-fwejjaħ tiegħi huma tiegħek għal dejjem. Dak il-ħin ħassejt sewwa li dan il-kliem daħal fruħa u imtlejt bil-ferħ. Dalgħodu x'inqom bdejt naħseb li forsi Alla rrid li nagħtih din ir-ruħ. Jekk nikdbilha wara r-Randan biex ngħidilha xi ħlomt u ngħidilha li Ġesu jrid għalih x'taħseb. Jien bla ma qatt naħsibha sewwa qedtilha li setet tipprova. Imma li qabel kien jeħtieġ li jintalab il-permess lill-Pirjura billi r-Randan kien għadu l-bogħod bit-tmiem tiegħu għax fir-Randan ma jinkitbux it-triq joqogħdu miġburin. Int madre maħbuba bqajt mistaġba ħafna b'talba li deritlek hekk qabel il-waqt u żgur imnebħa minn Alla weġibt li s-sorijiet Karmelitani ma kinux bl-ittri li kellhom isalvaw l-erwieħ imma permezz tat-talb. Hekk kif sirt naf bit-tweġiba tiegħek fimt mill-ewwel li kienet dik ta' Ġesu u għedt lil din is-soru li jisimha Sor Marija jeħtieġ li mmiddu għoqna għax-xogħol nitolbu bosta li ma ferħ jekk inkunu nisimgħu sal-aħħar tar-Randan nina bla tarf tal-mulej li joġbu jisma' t-talb ta' wliedu żgħar. Fl-aħħar tar-Randan ruħ ġdida kienet ikkonsagrata lil Ġesu.
kien tassew miraklu tal-grazzja, miraklu maqluħ bil-ħeġġa ta' novizza umli. Kemm hija kbira l-qawwa tat-talb. Nistgħu nsejħu l-orazzjoni is-sultana li kull ħin hija ħielsa din is-sultana li hija t-talb li tidħol quddiem is-sultan u tista' tikseb dak kollu li titlob. Sabiex inkunu mismuaj ma hemm ebda ħtieġa li noqogħdu naqraw minn xi ktieb xi sura sabiħa ta' talb miktuba l-okkażjoni li kieku kien hekk jaħassra lija kemm kont inkun ta' min jitħassarni barra mill-uffiċċju divin li tassew ma jistħoqlix ngħid lanqas biss għandi l-kuraġġ li noqgħod infittex fil-kotba xi talbiet sbieħ dan jagħmilli wġieħ ta' ras. Daqs kemm hemm u mbagħad huma kollha sbieħ waħda isbaħ mill-oħra. Ma jistax ikun li ngħidhom kollha u billi ma nafx li ma naqbad nażel minnhom nagħmel bħal tfal iż-żgħar li ma jafux jaqraw. Bis-sempliċità kollha ngħid lil Alla dak li rrid ngħidlu bla ma noqgħod insawwar xi frażijiet sbieħ. U hu dejjem jifhimni. Għalija t-talb semgħu għaż issemmija huwa qabża tal-qalb. Huwa ħarsa sempliċi mixħuta lejn is-sema' u għajta ta' gratitudni u mħabba fost it-tiġrib u qalb il-ferħ. Fi ftit kliem, it-talb hu xi ħaġa kbira sopranaturali li twessal li ruħi u taqqadni ma' Ġesu. Dana kollu ma rridekx temmen madre maħbuba tiegħi li t-talb magħmul fil-komun, fil-kor jew fl-eremitaġġ. Ngħidu bla devozzjoni bil-maqlub. Nħobb ħafna it-talb fil-komunità għax Ġesu qiegħed li jkun f'nofs dawk li jinġabru f'ismu. Hawn inħoss li l-ħeġġa ta' ħuti s-sorijiet tkun tiswa minn flok tiegħi. Imma meta nkun waħdi għal kollox nistħi nistqardin li ngħid ir-rużarju jiswi li aktar milli nilbes xi għodda ta' penitenza. Inħoss li nkun qiegħda ngħidu hekk ħażin. Għandi mod hekk sabiħ biex nisforza li l-nifsi ħalli nimmedita il-misteri tar-rużarju. Ma nasax biex inżomm il-ħsieb tiegħi fuqhom. Għal żmien twil kont inħossni mnikta ħafna minħabba dan in-nuqqas ta' devozzjoni li kien iħallini mistaġba għax li l-Verġni Mbierka jien hekk inħobba illi biex ngħid dan it-talb kien imissna tkun li ħaġa ħafifa li ngħid fġieħa it-talb li joġoba. Issa in-niket jaħki min jinqas. Għax naħseb li s-sultana tas-sema li hija ommi żgur li tara ir-rieda tajba tiegħi u tibqa' ħinja b'dan. Ekku l-Madonna ta' ġoba ir-rieda li rridu. Xi drabi meta l-ispirtu tiegħi ikun f'nixfa hekk kbira illi bebda mod ma nkun nista' noħroġ bi ħsieb wieħed sabiex ninaqat ma' Alla ngħid bil-mod ħafna xi missierna u wara it-tislima tal-anġlu u mbagħad dawn it-talbiet isaħħruni imantnuli rir-ruħi wis iktar milli kieku kont inkun qedtom bil-għaġla għal mid-darba. Il-Verġni Mbierka turini li ma għandha xejn kontra tiegħi għax qatt ma tonqos li tħarrisni hekk kif insejħilha. Jekk jaħkimni xi tħassib jew jiġu fuq xi taħwit mill-ewwel indur leha u hi bħall-akbar ħelwa fost l-ommijiet dejjem tieħu ħsiebi f'dak li nkun neħtieġ. Kemm drabi waqt li nkun inkellem lin-novizzi ġrali li sejjaħtilha u ħassejt il-għajnuna tal-ħarsin tagħha ta' ta' sikwiet in-novizzi jgħiduli immint għandek tweġiba l-kollox. Din id-darba ħsibt li ser inġibek darek mal-ħajt jgħidula xi novizzi. Fejn tmur tfittex dak kollu li tgħidilna. Hemm xi wħud li huma hekk blaħjina illi jemmnu li jiena naqralhom ruħhom u dan minħabba li ġara li għedtilhom minn qabel dak li kienu qegħdin jaħsbu.
Lejla minnhom waħda minn sħabi għamlet il-fema li taħbili xibjina li kienet qiegħda ġala sofri ħafna. Filgħodu ltqajt magħha u kelmitni b'wiċċ ferħan jien bla ma weġibta għal dak li qalt li qed tilab tonta waħda żgura minnha nfisha. Int qiegħda tbati minn xi ħaġa li kieku kont waqqajt il-qamar f'riġlejha nemmen li ma kienx tħares lejja bdera ta' għaġeb akbar. Dan l-istaġib tagħha kien hekk kbir illi ħakem lilu wkoll. Hekk li għal waqt wieħed nissel fija biża' sopranaturali. Jien kont żgura għal kollox li ma kontx naqra l-erwieħ. Hekk li bqajt mistaġba jiena nnifsi kif kont tajt hekk sewwa. Ħassejt li jella kien hekk qrib illi bla ma intbaħt jiena nnifsi kontennejt bħal tifel żgħir il-kliem li ma kienx ġej minni, iżda minn għandu. Madre maħbuba tiegħi inti tifhem li għan-novizzi kollox huwa permess jeħtieġ li jgħidu dak kollu li jaħsbu it-tajjeb u l-ħażin mingħajr ma jkunu miżmuma b'ebda mod. Dan li jom huwa wisq eħfef miegħi minħabba li lili ma jeħtieġ li jagħtuni dik il-qima li għandhom jagħtu lill-majestra. Ma nistax ngħid li Ġesu qiegħed jagħmel li jien nimxi fuq barra mit-triq tal-umiljazzjonijiet. Jibqa' kuntent li jumiljani fil-qiegħ ta' ruħi. Għalajnejn il-bnedmin kollox jiġini tajjeb. Ninsab fit-triq tal-unuri sakemm dan jista' jkun fil-ħajja reliġjuża. Nifhem. Kien hemm dimet qed tgħid sakemm dan jista' jkun fil reliġjuża. Meta kienet Tereżina kienet għadha żgħira, meta ta' 24 tafu, ma' ħafna sorijiet anki anzjani kienu jagħmlu bħal Nikodemu u jmorru jsibu l-qaddisa bil-morbi biex jieħdu xi pariri minn għandha. Kienu jarfu li kienet ruħ qaddisa. Nifhem li mhux għalija imma għall-oħrajn jeħtieġ li nimxi minn din it-triq hekk mimlija periklu. Fis-sewwa kollu li kieku fajnejn il-komunità kelli nidher bħala reliġjuża mimlija nuqqasijiet bla ħila mingħajr intelligenza u bla aqal, ma kienx jista' jkun li jint madre tiegħi kont tażilni sabiex ngħinek. Għax tinsewx dina il-madre kienet hi maestra tan-novizzi imma ġalet lil Tereżina tgħinha f'dan ix-xogħol biex tieħu ħsieb in-novizzi. Dan huwa li xalla xaħed velu fuq in-naqqasijiet kollha tiegħi. Kemm dawk ġewwinija kif ukoll dawk ta' fuq barra. Xi drabi dan il-velu jiġbed fuq xi kumplimenti min-naħa tan-novizzi. Inħoss tajjeb li ma jagħmlux dan bħala tifħir f'wiċċi imma li huwa turija tas-sentimenti bl-ħjiena tagħhom. U minnu li dan ma jġibli ebda ħsieb ta' fruha għax jien għandi dejjem quddiem moħħi dak li jiena tassew wara kemm kienet umli kienet qaddisa bdejjem taħsibha mi tajba xejn. B'dana kollu xi drabi tiġini xewqa kbira li nisma' xi ħaġa oħra miflok tifħir. Intaf madre maħbuba li jien aktar nażel li nħalli li nażel il-ħall tajt milli tsokkor. Ruħi tejja b'xi ikel ħelu żejjed. U jfaħruha u għalhekk Ġesu jħalli li tingħata ftit insalata tajba mimlija ħall u ħwawar hekk li xejn ma jkun jonqosah li fiż-żejt li jagħti aktar toma. Din il-ftit insalata tajba jagħtuha lin-novizzi meta lanqas li nkun qiegħda nistennija. Alla jolli daqsxejn il-velu li jaħbi n-nuqqasijiet tiegħi u mbagħad il-eżiż ħuti żgħar għax jarawni propju kif jien ma jsibunix aktar skont ma jogħġob lilhom b'sempliċità li s-saħħarni jgħiduli f'wiċċi it-taqbidiet kollha li jien inqajjem fihom u dak li ma jogħġobhomx fija. Fi ftit kliem ma jqisux li jkunu qegħdin jitkellmu miegħi aktar milli kieku qegħdin jgħidu kliemhom lil xi ħadd ieħor għax jafu li lili jagħtuni gost kbir meta jġibu ruħhom b'dan il-mod. Kien jafu li ruħ umli u taċċetta. Għata bil-ħaq huwa aktar minn gost.
u ikla żejra l-aktar binina li tfawwalli lil-ruħi bil-ferħ. Ma nafx ngħid kif ħaġa hekk ta' nuqqas ta' kull gost tan-natura tagħna l-bnedmin tista' tkun kawża ta' għena kbir li kieku m'għamilx l-esperjenza tagħha jiena nnifsi lanqas kont nasal biex nemmen ħaġa bħal din. Darba kelli xi ewqa b'mod partikolari li nkun umiljata. U waħda minn novizzi, issa din kienet uħta l-maħbuba, kienet ċelina qastemlu. Din ħadet fuq hekk tajjeb din il-biċċa xogħol sabiex ittemm xewqti mela Terezina ridet tkun umiljata, din uħta mingħajr ma taf ix-xewqa ta' uħta umiljata, illi mill-ewwel ħsibt f'simej jisħet lil David u għedt li l-nifsi iva żgur li huwa l-mulej li qiegħed jordinala tgħidli dawn il-ħwejjeġ kollha. Għaltilha xi diskors ġifieri uħta ċelin u ruħi bdiet titaxxaq ittiem dan l-ikel mor li natala hekk kotran tajt Marelli. U b'dan il-mod li Alla joġbu jieħu ħsieb ta' ruħi, mhux dejjem jista' jagħtini l-ħobbs li jissejjaħ tal-umiljazzjoni esterna, iżda minn żmien għal ieħor iħallini nkun mitmuha bil-loqom li jaqgħu mill-mejda ta' tfal żgħar. Kemm hija kbira l-ħnina tiegħu. Dan ma nkunx nista' nannieh ħlief fis-sema. Madre maħbuba, billi miegħek qiegħda nfittex li nibda nanni din il-ħnina bla tarf sa minn hawn fuq din l-art, għandi ngħidlek ukoll bġid kbir spiritwali li ħadd mill-missjoni li afdajt li fidejja. Kien hemm drabi li meta kont nara xi waħda mis-sorjiet tagħmel xi ħaġa li ma kinitx toġobni, issa mhux novizza soru din, jew li kien jidilli li ma kinitx kif kellha tkun, kont ngħid bejni u bejn ruħi li kieku kelli ngħidilha x'naħseb u nurija li għandha ħtija kemm kien ikun li taġid. Iżda minn meta bdejt nistħarreġ xi ftit f'dan ix-xogħol, ġifieri li tkun li tittati pariri u twissil in-novizzi, niżgurak qaltilha madre tiegħi li bdilt għal kollox is-sentimenti tiegħi. Illum meta jiġrili li nara xi soru taqaf xi ħaġa li jidilli li tkun nieqsa mill-perfezzjoni, nieħu nifsi l-ġewwa ta' mistrieħ u ngħid lil nnifsi xena li mhix waħda min-novizzi u għalhekk m'għandix id-dmir li nwiddiba u malajr infittex li niskuża lil din is-soru u li nħares lejn il-femiet tajba li żgur ikollha. Għala satajt, minn kemm ili marida madre tiegħi il-ħeġġa li bija inta milt minn kollox biex tieħu ħsiebi għallimtni wkoll dwar l-imħabba ta' xulxin. Jittara lill-madre u lill-oħrajn jaraw xi jagħmlu biex jippruvaw jfejquha jituha dak li għandha bżonn, li dan beda jiġibilha ħsieb fuq li għalmuha dawn fuq l-imħabba ta' xulxin. Ebda mediċina ma jidirlek għalija iż-żejjed u jekk ma taħdimx tajjeb bla matejja inti prova oħra meta kont għadni niġi għar-rikreazzjoni kemm kont tieħu ħsieb biex tara li nkun f'post tajjeb imħarsa mill-kurrenti tar-rieħ. Fl-aħħar mill-aħħar li kieku kelli ngħid kollox ma kont nispiċċa qatt. Meta bdejt naħseb fuq dawn il-ħwejjeġ kollha qed li l-nifsi li jien għandi nuri modrija għal mart spiritwali tas sorjiet ħuti daqskemm turi mija jient. Allura sa dobret il-ħsieb. Li baqlet dik sori, dik mhux jien id-dover tiegħi, issa meta rat li kulħadd idur ma' bidlet il-ħsieb. Qalet le, jien għandi nuri modrija għal mart spiritwali tas sorjiet ħuti daqskemm turi mija jient. Madri għażiża tiegħi meta tieħu ħsiebi b'imħabba kbira. Stajt nintebaħ u din hija ħaġa minna u lid-dinja li s-sorjiet l-aktar qaddisa huma l-aktar maħbuba. Infittxu li nitkellmu magħhom. Naqduhom f'xi ħwejjeġ bla ma jkunu talbuhomna. Fi ftit kliem dawn l-irwieħ li għandhom ħila jistabru min-nuqqas
ta' mġiba ħelwa u ta' qima lejhom narawhom imdawrin bl-imħabba ta' kulħadd. Għalihom nistgħu ngħidu dan il-kliem tal-missier tagħna San Ġwan tas-Salib, ingħatali kull ġid meta ma fittixtux aktar permezz tal-imħabba tiegħi innifsi. Bil-maqlub ta' dan l-erwieħ nieqsa mill-perfezzjoni ma jfittixhom ħadd. Bla dubju għal dak li għandu x'jaqsam magħhom inħarsu biss l-imġiba tajba reliġjuża, imma minħabba l-biża li forsi nistgħu ngħidulhom xi kelma xi ftit nieqsa mill-imħabba nagħtuhom il-ġenb. Meta qiegħda nitkellem minn erwieħ nieqsa mill-perfezzjoni m'iniex nifhem biss nuqqasijiet spiritwali, għax ukoll erwieħ l-aktar qaddisa ma jkunux perfetti ħlief fis-sema, irrid ngħid ukoll għan nuqqas ta' għaqal jew ta' edukazzjoni għal karattru ta' daw li jitfanstu malajr. Nifu hawnhekk eżis semmija kalla jrid inkomplu fi programm ieħor. Jien nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come